Ġie ffirmat ftehim bi xart li tinsab taħt is-sur ta' San Ġagbu f'Ħaż-Żabbar għaddiet għand laqda sportiva Żabbar St. Patrick FC b'ċens għal 45 sena. Dan il-ftehim ġie ffirmat fil-preżenza tal-Ministru għall-Edukazzjoni, l-Isport, iż-Żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni, Clifton Grima. Permezz ta' sussidju ta' 95% offrut mill-Gvern fuq l-akkwist ta' artijiet biex jiġu konvertiti f'faċilitajiet sportivi. L-ammont totali ta' kera li l-klab se jħallas fis-sena u ta' 308.50 € minflok il-valur attwali ta' 6,170 €. Bekk issa l-klab qiegħed f'pożizzjoni biex jamministra din l-art u għandu inċentiv ewlieni biex jinvesti f'faċilitajiet sportivi, fis-sit u servizzi anċillari. Dawn se jibbenefikaw minnhom ukoll it-tfal u żgħażagħ għax il-faċilitajiet se jkunu jistgħu jagħmlu użu minnhom ukoll kemm il-youth nursery tal-klabb u fil-ħinijiet tal-iskola bi ftehim il-proprjetà tinfetaħ għall-użu tat-tfal tal-iskola. Il-President taż-Żabbar St. Patrick FC, Dr. Kevin Degwara, qal li b'dan il-ftehim il-klabb issa jista' jagħmel qabża ta' kwalità b'faċilitajiet moderni li se jkunu wkoll ta' benefiċċju tal-komunità kollha kemm hi. Wara żmien ta' negozjati ħajkonna biċ-ċart fejn nistgħu niżviluppaw iktar dak li huwa training complex għaż-żgħażagħ tagħna biex iż-żgħażagħ Żabbarin ikollhom fejn qattaw il-ħin tagħhom u jiżviluppaw l-abiltajiet sportivi tagħhom. Min-naħa tiegħu il-Ministru Grima qal li dan hu ftehim ieħor li juri l-impenn tal-Gvern biex jgħin lill-assoċjazzjonijiet u għaqdiet sportivi f'kull livell. Permezz ta' Sport Malta rridu dejjem nassiguraw li nagħtu aktar għodda li klabs tagħna sabiex huma jkunu jistgħu jinvestu fil-faċilitajiet sportivi li minnhom igawdu it-tfal u żgħażagħ tal-lokalità.